Il-Liċew tal-Ħamrun ingħata l-onur tal-Bandiera l-Ħadra, rikonoxximent mogħti lill-iskejjel li jkunu eċċellaw fl-inizjattivi tagħhom favur l-ambjent. Fost l-inizjattivi li ħadu l-istudenti hemm il-pubblikazzjoni ta' ktieb ta' riċetti magħmula minn fdalijiet tal-ikel. Dan il-ktieb se jitqassam ukoll fost il-komunità tal-Ħamrun biex kemm jista' jkun jitnaqqas il-ħelam. Dan il-ktieb fil-fatt se jittella fi Praga, hekk kif se jsir forum dwar l-ikel bl-istudenti akkumpanjati minn għalliema tagħhom se jkunu jistgħu jirriklamaw il-proġetti li għamlu. Fost numru ta' proġetti oħra li saru matul is-sena kien hemm ukoll it-tindif ta' żona mill-iskola fejn kienet tintrema xi amara antika. Din iż-żona minflok inbidlet fi ġnien bit-tħawil ta' siġar lokali u issa tista' tintuża bħala żona l-qarim. L-istudenti ħadu ħsieb ukoll jagħmlu diversi filmati promozzjonali kontra l-ħela fl-ikel u r-rispett lejn l-ambjent. Biex tkun iċċelebrata din il-kisba fil-liċeo saru diversi attivitajiet fosthom kantu sfin kif ukoll qari ta' poeżiji b'lingwi differenti iżda l-koll relatati mal-ambjent. U minn barra l-preżentazzjoni tal-Bandiera l-Ħadra, l-iskola ngħatat ukoll ktieb ippubblikat minn Nature Trust.